Il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina akkuża l-Tribunal tal-Informazzjoni u l-Protezzjoni tad-Data li abbanduna każ li fih talab informazzjoni dwar ħatrit fil-bord tal-Gvernaturi tal-FIAU. Robert Aquilina xedt quddiem l-imħallef Francesco De Pasquale bħala parti minn kawża kostituzzjonali li ppreżenta dwar ir-rifjuti ripetuti tal-awtoritajiet li jippubblikaw l-ismijiet tal-kandidati suġġeriti mill-eks kummissarju tal-Pulizija sabiex iservu fuq il-bord tal-Gvernaturi tal-FIAU, bord responsabbli għas-sorveljanza kontra l-ħasil ta' flus u l-ġlieda kontra l-finanzjament tat-terrorizmu. Il-każ ġie ppreżentat wara li t-talba ta' Aquilina l-lista sħiħa u mhux iċċensurata ta' nominati għal bord tal-FIAU proposta mill-eks kummissarju Lawrence Cutajar lill-Ministeru tal-Finanzi ma ġietx sodisfatta peress li Aquilina kien ingħata biss dokument mhux komplut li jidentifika biss dawk li rnexxew bħala kandidati. Aquilina sostna li tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Istat li jipprovdi informazzjoni dwar l-għażla tal-bord tal-Gvernaturi tal-FIAU kienet tikkostitwixxi fiksur ta' drittijiet. Aquilina qal li qabel ma ressaq l-aħħar talba skont il-Freedom of Information Act, iż-żewġ talbiet preċedenti ta' Repubblika mibgħuta lill-Pulizija u lill-Ministeru tal-Finanzi kienu ġew miċħuda minħabba l-individwi biss setgħu jagħmlu tali talba. Bħala riżultat huwa ddeċieda li jitlob l-informazzjoni fil-kapaċità personali tiegħu li mħallef iddeferixxa s-seduta l-11 ta' Lulju u suspenda x-xhieda ta' Aquilina biex is-Segretarju tal-Bord tat-Tribunal tal-Appell għall Protezzjoni tad-Data ikun jista' jesebixxi reġistrazzjonijiet tas-seduti bħala evidenza fuq it-talbiet ta' Aquilina.